Il-ġimgħa filgħodu ġiet imnedija l-Awtorità Maltija għall-Edukazzjoni Avvanzata WOLA. Din l-awtorità inħolqot bilan li tiżgura l-ogħla livell ta' edukazzjoni skont l-att dwar l-edukazzjoni rivetut li daħal fis-seħħ fil-bidu ta' din is-sena. Il-kap eżekuttiv ta' din l-awtorità, Rosen Kuxkieri, qalet kif din l-awtorità se tkun qed tippromovi aktar l-edukazzjoni fil-komunità. Ma' One News Dr. Kuxkieri qalet li l-awtorità se tkompli ssaħħaħ ix-xogħol li kienet qed tagħmel il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata WOLA. Illum l-awtorità ovvjament se tkun iktar awtonoma, taħdem b'mod iktar autonomu u l-poteri legali tagħha huma kbar, naturalment. Illum l-awtorità toħroġ liċenzji ta' kredit affarijiet u korsijiet u l-iskop kien mhux nibdew xi ħaġa mill-ġdid, imma nkomplu nibnu u nsaħħu dak li kellha l-Kummissjoni. Dr. Kuxkieri qalet kif bħala awtorità tibda mill-livell bażiku wieħed li jitla sa livell 8 tal-edukazzjoni ogħla. Waqt it-tnedija ta' din l-awtorità kien hemm preżenti l-Ministru Edukazzjoni Justin Caruana li qalet kif it-twaqqif ta' din l-awtorità huwa żvilupp importanti fis-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Dr. Caruana qalet kif permezz ta' din l-awtorità pajjiżna se jkun qiegħed fiċ-ċentru tal-innovazzjoni u l-inħarsu l-qudiem b'ispirazzjoni.